it-temp ippermetta sabiex bħal kull sena mijiet ta' nies jinġabru f'San Ġiljan għall-festa ta' San Patrizju, b'ħafna jattendu għal street parties filwaqt li jixorbu xi xarba birra. Is-17 ta' Marzu jaħbad jum il-festa tal-Patrun fl-Irlanda. Iżda aktar milli sabiex ifakru l-festa tal-Patrun, ħafna żgħażagħ Maltin jiċċelebraw din il-festa sabiex jieħdu gost. Net News żar San Ġiljan fejn apparti li spikkaw il-bars fit-triq minħabba li din il-festi hija assoċjata mal-birra, spikkaw ukoll in-nies bi kpiebel u ħwejjeġ ħodor. Il-kulur assoċjat ma' din il-festa. Għalkemm dan il-jum hu wieħed ta' pjaċir għal diversi persuni, għar-residenti jaf ikun ta' inkonvenjenza minħabba li l-attivitajiet jibqgħu għaddejjin sa tard il-ħadd flaxija.